Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija kompla bis-sensiela ta' manuvri fl-istamperija biex kompla jurta lil bosta fazzjonijiet li għandu ma' wiċċu fosthom anki dawk li appoġġjawh biex sar kap. Il-Gazzetta kulħadd irrapportat li wara r-riżenja ta' David Bonello li telaq bħall-erba' fost il-ġimgħa wara ġlied intern fosthom mas-Segretarju Ġenerali Clyde Puli inħatar Ġeżmar Baldacchino bħala Direttur Informazzjoni tal-Partit Nazzjonalista. Pakkett finanzjarju li qarreb l-40,000 euro fis-sena imkejjen fid-Dar Ċentrali sostnow li Baldacchino inħatar biksur sfaċċat tal-istatut. Intqal li Delija qed jinjora l-istrutturi tal-partit tiegħu stess, fosthom l-istatut li jgħid b'mod ċar li d-Direttur Informazzjoni jinħatar mill-Kunsill Amministrattiv fuq rakkomandazzjoni tas-Segretarju Ġenerali li jkun approvat mill-Eżekuttiv. Il-kulħadd rapportat li fl-istamperija hemm min irid iressaq din il-kwistjoni ta' ksur tal-istatut fil-qalimis tal-Eżekuttiv, għalkemm dan jista' ma jseħħx wara li hemm min saħaq li l-deċiżjoni ttieħdet issa kollu għal xejn. Fost dawk li tuħossu s-sens ta' arja tqila fid-Dar Ċentrali hemm Dione Borg, ġurnalist lejali u li appoġġja lil Delija fil-kampanja għal ħatra ta' kap. Fil-kuruturi tal-istamperija, Borg instama jgħid li pretenda li almenu jkun ikkunsidrat għal kariga ta' Direttur Informazzjoni u mhux Baldacchino laħaq mal-ewwel. Sa dan it-tant it-taqlif fl-istamperija kompli jippersisti kif sar magħruf li anke Fabian Demicoli xeba'. Demicoli mhux se jibqa' kap tal-aħbarijiet tal-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista wara li qajja jinaqabat fil-konflitti bejn Clyde Puli u Pier Portelli. Dawn it-tnejn ġew rapportati li qed jidħlu f'battalja wara l-oħra għal poter bil-konsegwenza li timbarazzaw u jdejqu lil min irid jaħdem magħhom fil-Partit Nazzjonalista. Jidher li għalissa flok Fabian Demicoli se jmexxi Simon Vella Gregory bil-kulħadd tgħid li Pier Portelli għandu li xi ħadd ieħor f'moħħu.